Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, flimkien maċ-Chairperson tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason McAuliffe, għamlu żjara fi Pjazza San George fl-aħħar tħejjiet għaċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali tal-lejlet l-ewwel tas-sena fil-kapitali. Dawn iċ-ċelebrazzjonijiet jilħqu l-qofol fil-qalba tal-belt l-erba' bil-lejl mid-9:15 fil-għaxija l-qudiem b'lejla mimlija divertiment b'mużika live u spettaklu viżiv bil-qofol ikun mat-tokki ta' nofs il-lejl. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta tenna li rnexxilhom ikomplu jservu b'suċċess u se jispiċċaw sena oħra b'ċelebrazzjonijiet tant mistennija. U enfasizza li x-xogħol li qed isir juri l-fiduċja li l-poplu għandu f'din l-istess entità governattiva, hekk kif sena wara oħra kompli tittejjeb l-esperjenza kulturali li toffri lill-poplu. Llum il-Belt Valletta qed tkun l-għażla naturali mhux biss tal-Maltin, dik is-silna nafuha rajnija kważi, imma qed tkun l-għażla naturali tal-poplu internazzjonali rajna fejn qed tikklassifika llum il-kapitali tagħna, il-kapitali Ewropea fil-Mediterran, rivisti internazzjonali, dan jimlilna b'ferħ kbir imma b'sfidi kbar ukoll. Sfidi kbar biex inkomplu nollu l-livell tagħna, l-isfida magħna u dan se nkomplu nagħmluh permezz ta' programm kulturali li nħabbruh kmien is-sena d-dieħla hawnhekk fil-Belt Valletta. Il-Ministru Bonnici saħaq li dawn l-avvenimenti jsaħħu sens ta' għaqda nazzjonali u jagħtu spazju lit-talenti Maltin u internazzjonali biex joffru esperjenza memorabbli lill-pubbliku. Lejlet l-ewwel tas-sena hija opportunità oħra biex il-poplu Malti u Wawċi jilqa' dal-mument sabiħ, jiġifieri l-bidu sena l-ġdida b'mod maqut, b'mod li jkun pon wieħed flimkien fejn qed niċċelebraw dan il-mument tant sabiħ għal kulħadd. L-ispettaklu se jkun ippreżentat minn Ron, Jamie Cardona u Taryn Mamo Ċafaj, waqt li tibda bil-mużika minn Glenn Vella u l-band tiegħu, segwiti minn The Palace String Orchestra u prestazzjonijiet minn diversi artisti oħrajn Maltin magħrufin. Hekk kif joqrob il-countdown għal nofs il-lejl, DJs lokali se jqajmu l-atmosfera b'mużika dans flimkien ma' effetti ta' dwal fuq il-palk u l-akbar spettaklu tal-lob tan-nar mill-Port il-Kbir, li wkoll se jkun l-akbar wieħed sissa. Il-mument ewlieni tal-lejla jkun il-kunċert live mill-istilla internazzjonali John Newman, segwit minn set ta' DJ Gabby sa' satejn ta' filgħodu.